Fil-Business Roundtable, id-Deputat Prim Ministru Louis Grech beda billi semma l-kriżi li minna għaddiet l-Ewropa u d-diffikultajiet li din ġabet magħha. U għamel appell ċar lil dawk preżenti kontra l-awsterità bħala miżura li biha tkun solvuta l-kriżi u fakkar li mingħajr tama l-awsterità ma tista' qatt taħdem. Id-deputat mexxej jemmen li l-ikbar sfida hija dik li aktar minn miżuri awsteri li jafsu fuq iċ-ċittadin u eventwalment fuq l-ekonomija, kull gvern fl-Ewropa għandu jħares u jaħdem biex jiddiversifika aktar l-ekonomija tiegħu. Huwa fakkar kif l-ekonomija Maltija qed tikber minħabba diversi fatturi, fosthom billi qed ikun attirat aktar investiment barrani hawn aktar nisa mħajrin biex isibu impjieg, impenn biex jitkabbar il-potenzjal tal-istudenti Maltin u n-numru ta' studenti li komplu jistudjaw u jiggradwaw. Għaldaqstant tagħmel enfasi u fakkar li anke l-Ewropa trid tħares lejn titjib fl-ekonomija billi tinvesti fl-intrapriżi żgħar u medja. Louis Grech qal li d-dixxilpina finanzjarja hija importanti ferm e kif huwa wkoll l-investiment u l-bżonn li s-suq komuni jkun imsaħħaħ b'mod li jibqa' l-magna tal-inċentivi xogħol u investiment. Min-naħa tiegħu l-eks Kummissarju Ewropew Lord Mandelson saħaq li huwa sfortunat li fl-aktar mument li l-Unjoni Ewropea teħtieġ aktar integrazzjoni, il-poplu Ewropew jidher li qed jgħajja u mhux fl-abtint li jitkellem. Mandelson ammetta li r-Renju Unit huwa l-aktar pajjiż li se jkollu problema bil-mixja lejn l-Ewropa aktar integrata jew federali u awgura lil pajjiżna li se jkollha presidenza meta r-Renju Unit se jkun qed jissejjaħ referendum biex il-poplu jiddeċiedi li jibqa' membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Dwar l-effett li jista' jkollha l-elezzjoni għall Parlament Ewropew, Mandelson qal li din jista' jkollha riżultat li jfisser żieda fil-membri parlamentari Ewropej euroxettiċi u li ġejjin minn partiti tal-lemin jew xelluk estrem. Dwar l-Italja, Mandelson irringrazzja lill-eks Prim Ministri Mario Monti u Enrico Letta u qal li l-Ewropa tinsab midjuna lejhom għax-xogħol kbir li jagħmlu biex l-Italja tqum fuq saqajja u jkollha ekonomija sostenibbli. Min-naħa tiegħu l-ekonomista u l-eks Prim Ministru Taljan Mario Monti qal li l-ekonomija Maltija llum saret pilastru stabbli fl-Unjoni Ewropea b'ekonomija b'saħħitha. Qal li fl-opinjoni tiegħu l-integrazzjoni fl-Ewropa għandha 3 pontijiet x'tibni, dak bejn it-Tramuntana u n-nofsinhar tal-Ewropa, dak bejn ir-Renju Unit u l-bqija tal-Ewropa u bejn l-Unjoni Ewropea u ċittadini tagħha. Monti qal li r-Renju Unit għandu jbiddel id-direzzjoni tiegħu minn waħda negattiva għal dik pożittiva, speċjalment issa li qed jissejjaħ referendum dwar jekk ir-Renju Unit għandu x'jibqa' membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea jew le. Jekk dan isir ikun fl-interess tal-Ġermanja, Franza kif ukoll l-Italja biex iżommu ċ-ċittadini tagħhom maqudin ma' dawk tar-Renju Unit.